Tlestiet l-ewwel fażi tal-proġett ta' arja nadifa fil-Port il-Kbir, hekk kif fl-aħħar 6 xhur l-Aġenzija Infrastructure Malta bniet 2 frequency converters fil-Marsa u l-Isla, dan f'pass importanti sabiex tkun introdotta s-sistema ta' shore to ship fil-Port il-Kbir permezz ta' investiment ambjentali ta' kważi €50 miljun. Dan il-proġett ikkofinanzjat mill-Unjoni Ewropea ser inaqqas mad-90% tat-tniġġis tal-arja mill-vapuri tal-passiġġieri u tal-merkanzija fil-port ewlieni ta' pajjiżna. Il-Grand Harbour Cleaner Project jinkludi l-iżvilupp tat-tagħmir meħtieġ biex il-vapuri tal-passiġġieri u dawk li jġorru l-merkanzija ikunu jistgħu jitfgħu l-magni tagħhom li jaħdmu bil-gasoil jew heavy fuel oil u minflok iqabdu mas-sistema l-provvista tal-elettriku li se jkun hemm fuq ix-xatt sabiex iħaddmu l-makkinarju għas-servizzi kollha li jkun hemm bżonn jipprovdu waqt li jkunu weqfin fil-port. Waqt żjara li għamel flimkien mas-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo għat-Soppardi, il-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Ian Borge stqar kif permezz ta' dan il-proġett qed tintratt arja aktar nadifa lil 17,000 familja li jgħixu madwar il-Port il-Kbir. U l-fatt li inti allura se jkollok is-sistema fost l-ewwel fid-dinja, fost l-ewwel fl-Ewropa illi il-bastiment jista' jitfi l-magni jaqleb l-elettriku illi allura din hija l-infrastruttura li qed nibnu u hemmhekk jieqaf inġess ħadd tkun qiegħda tbiddel b'mod radikali l-kwalità tal-arja u allura l-ħajja tan-nies. 80% tan-netwerk prinċipali b'cables ta' voltaġġ għoli diġà tinsab f'posta madwar il-port. Dan fil-waqt li fix-xhur li ġejjin, ix-xogħlijiet ser jiffokaw fuq it-tqejjid ta' 90 kilometru ta' cables oħrajn ta' voltaġġ medju u cables ta' komunikazzjoni li jaqdu t-tagħmir installat mal-istazzjonijiet max-xatt u 17 il-punt ta' konnessjoni għal mal-vapuri li ser ikun hemm fuq il-mollijiet. Ma' żewġ binjiet ħdejn xatt l-ansara tal-Eneb fil-Marsa u f'parti mit-tinda l-kbira ta' żmien l-Ingliżi li hemm f'Boiler Wharf l-Isla, Infrastructure Malta qed tibni wkoll 2 strutturi iżgħar fix-xatt ta' Pinto għat-tagħmir meħtieġ biex il-vapuri tal-passiġġieri ikunu jistgħu jieħdu l-elettriku mis-sistema ġdida tal-proġett. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo għat-Soppardi, spjega kif kważi €22 miljun qed jiġu finanzjati b'fondi Ewropej mill-Fond Connecting Europe Facility. Ġibna madwar 22 miljun speċifikatament biex nagħmlu dan il-proġett. Addizzjonali ma' dak il-fondi se nkunu bħala parti mill-fondi li ksibna, mill-akbar allokazzjoni ta' fondi li ksibna għal 7 snin li ġejjin sal-2027 se nkunu qegħdin nużaw parti mill-fondi tal-Just Transition Fund biex inkomplu nestendu dan il-proġett importanti ħafna biex inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies u naqsu l-emissjonijiet.